Il-Partit Nazzjonalista kien il-partit li f'din il-leġislatura ħadem billi xammar idejh niżel fuq il-postijiet tax-xogħol, salva il-postijiet tax-xogħol. Kien b'dan il-klim li l-Ministru tal-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment Tonio Fenek iddeskriva l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar 5 snin waqt l-ewwel dibattitu tal-Awtorità tax-Xandir mad-deputat Laburista Chris Cardona. Kien l-istess Cardona li matul dan id-dibattitu reġa' spjega l-pjan tal-Malta Labour Party għall-enerġija. Pjan li jinvolvi l-bini ta' power station ġdida li taħdem bil-gass, dejjem jekk ikun hemm interess mill-privat għal dan l-investiment tal-fuq minn 300 miljun euro u l-konverżjoni tal-estensjoni l-ġdida tal-power station fid-Delli Mara. Dan biex kif qed iwiegħed Muscat mill-2014 jorħsu t-tariffi b'kontijiet li jaqpaw l-istess għal 10 snin sħaħ. Fi kliem Cardona dan il-pjan huwa wieħed kredibbli u fattibbli. Proposta li hija kredibbli, proposta li hija realistika, li hija effiċjenti u hija fattibbli li tista' issir. Iżda fi kliem il-Ministru Fenek, pjan bħal dan ma jistax jitwettaq fuq medda daqshekk qasira ta' żmien u l-Malta Labour Party għandu bżonn jippubblika aktar dettalji. U dini il-problema ta' is-suppost proposta jingħattila il-proposta ta' Alice in Wonderland. Il-proposta hekk suppost fantastika li sattina fi żmien sena soluzzjoni illi sa traħħas il-kontijiet b'25%. Meta mistoqsi dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministru Fenek qal li dawn jidhru biċ-ċar fil-proposti tal-budget, proposti mmirati fuq ix-xogħol, is-saħħa u l-edukazzjoni miġburin f'budget li Muscat stess qal li se jkun qed iżomm il-qafas tiegħu. Il-Ministru Tonio Fenek qal li kienet din il-politika li waslet biex jinkisbu r-records fit-turiżmu, fl-investiment barrani, fil-ħolqien tax-xogħol tul din l-aħħar leġislatura. Chris Cardona stess ammetta li dawn ir-records seħħew bis-saħħa tal-Maltin. Semmew dan l-aħħar ir-records u semmejthom inti fit-turiżmu, fis-settur tas-saħħa, fil-edukazzjoni u fix-xogħol. Hemm bżonn li l-Gvern li jmiss ikabbar l-ekonomija ta' pajjiżna u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin, mhux permezz ta' slogans u kliem fl-arja, iżda permezz ta' investiment fix-xogħol, fis-saħħa u fl-edukazzjoni, temm jgħid il-Ministru Tonio Fenek.